Reazzjoni pożittivi wara tħabbar il-proġett taċ-Ċentru tal-Arti u l-Kultura fil-Marsa, fost oħrajn mid-dilettanti tal-Karnival. Dan xi kumpless jinkorpora fih imħażen għall-karrijiet tal-Karnival, posta rehearsals ta' sfin li jipparteċipaw fl-avveniment tant mistenni kull sena fil-Pjazza San George u anke biex ħajjata speċjalizzati jkunu jistgħu jħolqu l-kostumi koloriti fir-Renju tal-Bluwa. Dwar dan One News kellem mad-direttur artistiku tal-Karnival, Jason Busuttin. Ridna naraw li nippruvaw nakkomodaw lil kulħadd, jiġifieri qabel anke fejn jħitu l-kostumi, fejn jisiru r-rehearsals ta' sfin kienet ikun ħafna problema. Allura ridna li l-proġett bażikament ikun proġett ħolistiku li ikollu l-elementi kollha tal-Karnival ġo fih. Busuttin sostna li l-fatt li dan iċ-ċentru se jiġbor flimkien lill-artisti se jsaħħaħ aktar din it-tradizzjoni nazzjonali. Dan huwa ċentru fejn ħajkun hemm kull tip ta' arti ġo fih illi anke għall-Karnival ħajamel ġid illi ħajkollok diversi kulturi differenti, diversi artisti differenti jaħdmu wkoll flimkien għatih. Dan il-proġett taċ-Ċentru tal-Arti u l-Kultura li wkoll se jtejjeb l-ambjent taż-żona ta' Albertown u l-kwalità tal-ħajja tal-Marsin se jsir b'investiment ta' 15 miljun euro li wkoll ġejjin minn fondi Ewropej.